Jason Galea rrid joqtol lili wkoll. Hekk sostniet Mona Camilleri, il-mara ta' Mario Camilleri magħruf bħala l-imnieħru u om Mario Camilleri Jr. illi nstabu mejta falqa fil-qajjenza f'Birzebbuġa 10 tiem ilu. Hija żvelat li huwa Jason Galea kien ilu aktar minn xahar iħeġġeġ lil Mario Camilleri u lill-ibnu biex imorru fl-għalqa fejn instabu mitfuna u qalet li wara li qatilhom mara li għad-dar tagħhom f'Talibraċċ iżda hi ma fetħitlux. Fi kliema huwa rid jeħles minnha wkoll biex ikun jista' jgħid illi emigraw. Dan ħareġ f'intervista mal-Gazzetta Illum propju ftit tal-jiem qabel tibda l-kompilazzjoni fil-konfront ta' Jason Galea quddiem il-Maġistrat Antonio Mikallef Trigona nhar l-Erbgħa li ġej. Jason Galea huwa wieħed mill-akkużati bil-qtil ta' Mario Camilleri u Mario Camilleri Jr. Fl-intervista mal-ġurnal Illum, Mona Camilleri sostniet li huwa kien il-moħħ wara dan il-qtil doppju għax li l-akkużat ieħor huma ma kinux jafuh. Mona Camilleri li bħalissa għandha 6 xhur tqala mhux se tinsa din it-traġedja illi fiha tilfet lil żewġa u lil bina. Hija qalet illi bina Mario lil Jason biss kien jajjazziju għax lilu l-aktar illi kien iħobb u kienet emozzjonata ħafna meta semmit kif bina nqatel b'34 daqqa ta' sikkina u sparatura. Hija użat klimi bes ħafna fil-konfront ta' Jason Galea meta qalet illi xi darba kien huwa imma issa m'għadux. Mistoqsija dwar ir-raġuni għaliex żewġa u bina inqatlu, Camilleri semmit il-lejra u anke d-dejn ta' eluf ta' euro illi huwa kellu mal-familja tagħha.